Stħarriġ tal-Eurobarometru pubblikat fuq l-adba tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew wera li għal Maltin l-immigrazzjoni, is-saħħa pubblika, it-tibdil fil-klima, l-esklużjoni soċjali u l-faqar huma l-kwistjonijiet ewlenin għal-votanti. L-istħarriġ wera li ċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea qed jagħtu aktar importanza lid-difiża u s-sigurtà tal-Unjoni Ewropea. B'din tissemma bħala l-ewwel priorità tal-kampanja elettorali f'9 pajjiżi fosthom fid-Danimarka, il-Finlandja u l-Litwanja. Fil-waqt li 31% taċ-ċittadini Ewropej jemmnu li din għandha tkun fuq net fil-lista ta' prioritajiet u ma 17% biss tal-Maltin illi jemmnu li din għandha tkun ta' priorità waqt il-kampanja elettorali. Fil-fatt il-Maltin jixtiequ li l-Unjoni Ewropea tiffoka aktar fuq is-sigurtà tal-ikel u l-agrikoltura, kif ukoll l-azzjoni klimatika u tnaqqis tal-emissjonijiet. Mitluba jelenkaw il-prioritajiet li fuqhom il-Parlament Ewropew għandu jiffoka fil-5 snin li ġejjin, il-maġġoranza tal-Maltin semmew il-paċi. Ftit aktar minn xahar il-bot mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, dan l-istħarriġ speċjali ikkonkluda li l-maġġoranza tal-Maltin jemmnu li l-rwol tal-Unjoni Ewropea sar aktar importanti fid-dinja, fil-waqt li 35% jemmnu li dan baqa l-istess. L-istħarriġ li sar fi frar li għadda fost 506 persuni sab li f'Malta hemm aktar interess fil-votazzjoni mill-medji tal-Unjoni Ewropea, bi 68% issa jgħidu li huma interessati li jivvutaw f'Ġunju. 72% jgħidu li x'aktar jivvutaw. Intant, b'87% il-maġġoranza tal-Maltin jemmnu li ta' kuljum l-Unjoni Ewropea tħalli impatt fuq il-ħajja tagħhom. B'91% jemmnu li Malta gawdiet misħubija fl-Unjoni Ewropea.